Parroċċa ġiet mażur bħala l-patrun biex barkit mis-sema tina u tħarisna int f'kull jum xhieda mħabbet mis-sirrijietna f'nofs la pjazza monument juri wieħed mill-martirji tieqaf magħna f'kull mument biex kaparna din il-festa għaddi twildu tul is-snin min tal-bidu tkun il-banda l-ewwel waħda tal-qormin. Erba' dita li semmejna għax b'ismek il-kol murin żgur li nkunu l-għaxqa tiegħek għall-familja maqudin it-triq għad-dar mara l-Malti fin-nhar is-sema kollha l-wien briju kbir mad-daq tal-marċi dejjem naħdmu l-kol flimkien. Joqrob ix-xahar ta' Lulju l-entużjażmu jinħassel għalkemm il-preparamenti jkunu ilhom xhur li bdew taħt il-qilla tax-xemx tiżreġ kulħadd xogħlu jkun ħerqan sabiex nagħmlu festa xierqa ġie il-Martri Sebastjan titfaċċa bib il-knisja dem għajnejna miksurin tot l-imħabba l-għalik għanna ġawra tagħna il-qormin. Erba' dita li semmejna għax b'ismek il-kol murin żgur li nkunu l-għaxqa tiegħek bħall-familja maqudin it-triq għadla l-mara armati fin-nhar is-sema kollha l-wien briju kbir mad-daq tal-marċi dejjem naħdmu l-kol flimkien. Erba' dita li semmejna għax b'ismek il-kol murin żgur li nkunu l-għaxqa tiegħek għall-familja maqudin it-triq għadla l-mara armati fin-nhar is-sema kollha l-wien briju kbir mad-daq tal-marċi dejjem naħdmu l-kol flimkien. Erba' dita li semmejna għax b'ismek il-kol murin żgur li nkunu l-għaxqa tiegħek għall-familja maqudin it-triq għadla l-mara armati fin-nhar is-sema